Il-każ fil-qorti Amerikana li bat lill-eks tabib Larry Nassar, speċjalista fil-kura tal-atlet tal-ġinnastika għal 175 sena ħabs, ġibet għajnejn id-dinja. Il-każ ġie deċiż minn Rosemary Aquilina, imħallef bint it-tabib Malti Joe Aquilina mill-Qrendi. Imħallef Aquilina ġibdet l-attenzjoni tad-dinja wara li tat l-opportunità lil madwar 156 tfajla abbużati mit-tabib jaffaċċjaw fl-awla tal-qorti. Ix-xhieda tagħhom fl-awla xxandret b'mod dirett fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. L-avukat Roberta Lepre qalet li minkejja li temmen li s-sentenzi jingħataw fil-qrati Maltin għandhom jaslu għand in-nies, għandha tiġi rispettata il-privatezza tal-vittma u anke tal-allegat aggressur. L-eżitu iva, naħseb importanti ħafna, huwa proċess ta' edukattiv, ġifieri nemmen pereżempju li l-qrati għandhom kollhom sezzjoni ta' PR fejn jedukaw il-pubbliku dwar is-sentenzi li jkunu qed jinħarġu mill-qorti biex il-pubbliku, iċ-ċittadini jifhmu kif il-liġi tiġi implementata u allura x'inhu mistenni minnhom bħala ċittadini kif għandhom iġibu ruhom iva. F'pajjiżna huma ftit il-vittmi ta' abbuż li semmew leħinhom dwar dak li jkunu għaddejjin minnu. Għandu tabu naħseb ħadd ma jħu pjaċir jgħid u jammetti li għadda minn forma ta' abbuż, speċjalment ta' abbuż ta' natura sesswali, ġifieri hemm element ta' shame, hemm element ta' li dak li jkun forsi ħossi tort tiegħu jew li qen is-sitwazzjoni, allura iva għandha tabu għalkemm ħafna tagħlim u anke ħafna għarfien, però dejjem irridu nkomplu naħdmu. Il-każ tat-tabib Larry Nassar tefadaw fuq l-importanza li l-itfal nagħtuhom widen meta jirrapportaw abbuż filwaqt li l-pulizija għandhom l-obbligu li joffru l-għajnuna. Dan kif fost il-bniet abbużati kien hemm Kyle Stephens li fl-età ta' 6 snin tkellmet mal-ġenituri tagħha, iżda qatt ma ġiet emnuta u saħansitra intalbet tagħmillu apoloġija. Jiena dawn mhux biss ngħid lil xi ħadd, imma biex ngħid lil kulħadd. U issa bħala l-unika vittma li ma ġejtx għandek għall-intervent mediku qed nixed biex id-dinja tkun taf li int giddieb u li dawk it-trattamenti kienu abbuż sesswali. Issa naħseb li ndu ngħid li t-tifla ċkejkna ma tiqpax tifla għal dejjem. Issir mara soda li tirritorna biex tkissirlek id-dinja tiegħek. Dr. Lepre qalet li f'pajjiżna hawn bosta servizzi li jagħtu l-għajnuna lill-vittma. Iżda sostniet li fl-awla tal-qorti għadna mhux nisimgħu biżżejjed il-leħen ta' tfal. Mbagħad hekk imorru fil-qrati qegħdin nisimgħuhom biżżejjed, qegħdin inqisu biżżejjed l-impatt li dak l-abbuż kellu fuq dik il-persuna, fuq kif se jaffettwa l-ħajja ta' dik il-persuna u allura mbagħad anke meta niġu biex niddeċiedu, meta niġu biex naraw x'punishments se nagħtu, jiġifieri l-widen qiegħed jingħata ma forsi mhux minn fejn hemm bżonn.